Fl-ewwel sena l-Gvern permezz ta' Infrastructure Malta lesta 130 triq residenzjali fil-proġett ta' bini mill-ġdid ta' toroq residenzjali b'investiment ta' 700 miljun euro. Fost dawn hemm triq tal-Mensija f'San Ġwan. Fi żjara f'din it-triq il-Ministru tal-Infrastruttura Ian Borg qal li bħalissa għaddejja ħidma fuq 50 triq oħra u 150 triq oħra huma kkuntrattati għax-xhur li ġejjin. Spjega li dawn it-toroq kollha jammontaw għal aktar minn 110 kilometri u peress li l-proġetti qegħdin isiru b'mod holistiku, b'kollox hemm ippjanat li fil-bini ta' dawn it-toroq isiru ma' 370 km ta' servizzi u 215 km ta' bankini ġodda. Dan sabiex il-familji u n-negozji jkollhom ambjent aħjar fejn jgħixu. Toroq bħal dawn, aħna hawnhekk qed naraw mhux biss residenti ma anke l-ħwienet iż-żgħar li jkunu investew, ikun allura x-xogħol tagħhom ta' kuljum u kemmu isbaħ li jkollok din infrastruttura li tixraq. Fuq kollox il-Kunsill Lokali huma kuntenti li ħallinilhom l-istess flus u xogħol qed jagħmlu l-Gvern. F'din it-triq il-proġett ralliħu ħseb anke s-servizzi kollha meqjusa importanti, kif spjegat il-perita Alessia De Bono. Il-Ministru Borg komplajt li minn barra toroq residenzjali, wiċ pajjiżna qed jinbidel b'14 il-proġett kbir ieħor f'toroq arterjali li qegħdin isiru b'investiment separat ta' 64 miljun euro. Reconnections lid-djar bħala servizzi, u mbagħad għamilna l-bankini, irranġajna kellhom problema ta' stormwater u rġajna għamilna l-stormwater culvert u naddafnieh u rranġajnieh għamilnieh mill-ġdid. Mbagħad għamilna l-asfalt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.